L-Ewropa rat kif għamlet biex issalva l-banek u fl-istess waqt injorat il-ħajjiet. Il-kriżi ekonomika kienet aktar bdew iġibu lin-nies f'sensihom. Fil-fatt kien issa li l-Ewropa bdiet titkellem bl-istess lingwa ta' Malta, lingwa li għal ħafna snin kienet injorata. Meta issa ġiet l-Ewropa tgħid irridu ngħinu pajjiżi li qegħdin fil-bżonn, bħalissa fil-bżonn hemm l-Italja u l-Greċja. Malta l-Grazja tal-Alla bħalissa maħniex qegħdin fil-bżonn. Aħna qegħdin ngħidu żewġ affarijiet. Jekk niġu aħna f'sitwazzjoni ta' emerġenza tridu tgħinuna. Imma biex nagħmlu hekk ma nistgħux ngħidu imma aħna ma nieħdux sem. Iżda fl-istess ħin qegħdin ngħidu wkoll jekk jinqalalna xi ħaġa issa jkun hemm dan il-mekkaniżmu, aħna ħaniġu mejjuna. Fakkar li Malta se tiqpa' tagħti s-sem tagħha biex jissaħħu r-rabtiet bejn l-Ewropa u l-Afrika. Dan billi pajjiżna se jospita summit bejn awtoritajiet taż-żewġ kontinenti fix-xhur li ġejjin. Nfasizza wkoll il-bżonn li tinħoloq l-istabilità fil-Libja e kif dan huwa pass kruċjali biex jonqos l-imwiet fil-Baħar Mediterran. Għalhekk appella biex il-komunità internazzjonali tappoġġja l-proċess ta' medjazzjoni biex jinstab ftehim għall-gvern wieħed fil-Libja. Wara l-Prim Ministru Muscat iltaqa' mal-Viċi Kanċillier u Ministru tal-Ekonomija u Enerġija tal-Ġermanja Sigmar Gabriel. Huma tkellmu dwar il-futur tal-Ewropa, l-aħħar żviluppi fil-Greċja u r-relazzjonijiet bilaterali bejn iż-żewġ pajjiżi. Il-Prim Ministru Muscat iltaqa' wkoll ma' Aidano Gżus li hija l-Ministru Ġermaniż tal-Immigrazzjoni u l-Integrazzjoni. Flimkien iddiskutew l-isfidi li ġġib magħha l-immigrazzjoni u l-irwol tal-Unjoni Ewropea f'dan il-qasam.